Żewġ Membri Parlamentari Ewropej batu e-mail lill-President tal-Parlament Ewropew Martin Schulz fejn oġġezzjonaw ż-żjara tal-Papa Franġisku fil-Parlament Ewropew. Huma qalu li din iż-żjara li se ssir nhar it-tlieta se toħloq konflitt u d-dibattitu mhux se jkun miftuħ kif inhu mistenni f'okkażjoni bħal din. Argumentaw ukoll li l-Parlament Ewropew m'għandux jaċċetta indirizzi mingħand mexxejja reliġjużi. B'reazzjoni l-Ewroparlamentari Marlene Mizzi qalet li l-Papa Franġisku mhuwiex biss mexxej reliġjuż iżda huwa wkoll kap ta' stat, għalhekk għandu jkun milquh bl-istess mod li jintlaqgħu kapijiet ta' stat oħra mill-Parlament Ewropew. Mizzi stqarret ukoll li ħadd mhu obbligat li jaqbel ma' reliġjoni jew politika tiegħu, għalkemm il-valuri ta' unità u paċi valuri li żgur se jwassalhom it-tlieta għandhom ikunu ta' kulħadd. Intant Mizzi rimarkat kif b'email li bagħtu ż-żewġ membri parlamentari ħolqu l-konflitt huma stess meta huma sempliċiment jistgħu ma jattendux.